Il-Prim Ministru issa ilu ġimgħa li nkixef li kienet idaħħal 17,000 euro fix-xahar f'paga minn flus il-poplu mill-Awtorità tal-Ippjanar, ġimgħa li fiha qalilna biss li kien idaħħal dawn il-flus għax ħadem ħafna u ħadem fil-weekend, żieda ta' 10,000 euro meta wieħed iqabbel mal-flus li kien jieħu l-persuna li jagħmel l-istess xogħol qablu. Madankollu dan il-kuntratt għadu ħadd maraħ. Il-kuntratt se tippubblika ta' 17,000 mal-PA. Il-kuntratt ilu fid-dominju pubbliku għal snin twal. U minkejja l-istaħba wara d-dominju pubbliku, xorta evita milli jagħtina d-dettalji tal-kuntratt li minnu biss kien daħħal 17,000 euro fix-xahar. Il-veri tista' torjulna. Clear indications of corruption there. Id-deputati l-oħrajn tal-Labor jinsabu maqsumin fuq dan l-aħħar skandlu li inqabad fih il-mexxej Laburista u t-tnejn wara nofsinhar min ħareġ u Alabela u min evidenti li ma rridx jiċċappas mal-Prim Ministru. 17,000 minn flus il-poplu ta' m'għandniex naraw il-kuntratt. Għalfejn Robert Abela għadu mhux jippubblika l-kuntratt ta' 17,000? Staqsi lilu. Ma kellimkomx wara? Miex biċċa tiegħi dik. Taħseb li għandu jippubblika imma? Staqsi lilu. Għalfejn Robert Abela mhux jippubblika l-kuntratt mal-PA ta' 17,000? M'għandix kummenti da. Taħseb li tajjeb fuq il-poplu Malti wawċi li ma nafux id-dettalji ta' dal-kuntratt? 70 miljon euro tinteressa lin-nies u ċertament li Anka 17,000 liħa? li 70 miljon euro se Ma naħsibx li hija serqa ma' wiċċ. Maltina mawċin, ma naħsibx. Għalfejn għadu ma pubblikax il-kuntratt ta' 17,000 fil-Prim Ministru? Grazzi ħafna, thank you. Grazzi x'għandax taqsam, qed nitkellmu fuq paga daqshekk kbira minn fluksna, Ministru ta'. Naħseb hemm ħafna iktar affarijiet importanti. Xi ħaġa taddaħ flus il-poplu 17,000 Tad-daħ li tiġi tistaqsu fuq dawn l-affarijiet għaliex li għadna ma rajniex il-kuntratt. Qatt tippubblikajtuhom il-kuntratti, pereżempju il-liħa Gerg Sapjano 23,000 fix-xahar. Il-Ministru tal-lum minnu Gerg Sapjano jew Robert Abela? Kull kwestjoni tal-Prim Ministru tal-lum aħna nistgħu nagħmlu tit for tat. Ma Prim Ministru inti taf, il-Prim Ministru Robert Abela ma ħarġ 17,000 euro. Mela kemm ħa? Mela kemm ħa? Inti taf illi kumpanija tal-law. Kuntratt ma rajtux jiena. Kumpanija tal-law firm ma jkunx hemm avukat. Il-Prim Ministru ser jippubblika il-kuntratt ta' 17,000. Ma mhix taddaħ inti il-Ministru tal-Finanzi dan 17,000 qed ngħidu minn flus il-poplu ta' ġifieri ma nistgħux nitqu. Minix qed nitħaq il għaliex din domandi l-kom se tagħmluha ma nafx kemm il-darba. Kuntratt qatt ma għamiltilek. Il-Prim Ministru dak li kellu jgħid qalu fuq dan is-suġġett. Min-naħa l-oħra, il-Viċi Prim Ministru Chris Fern appena sema li kellna domanda dwar Robert Abela ħarab mill-mikrofonu ta' Net News. Taħseb li l-Prim Ministru għandu jippubblika l-kuntratt ta' 17,000? Fil-waqt li dar jiġri fuq il-ġurnalista Times biex żgur jevita li jitkellem dwar l-iskandlu li nqabad fih Robert Abela, skandlu li qed ikompli ħalli qasma u firda fil-Gvern Laburista. Il-Prim Ministru ma tix tikkummenta ġifieri. Kien Kutajjer, Net News.